Il-baħar tal-Galilija kien iżomm is-sigriti kollha tiegħi. Għal snin sħaħ li l-miqiet tiegħu kienu l-konfidenti tiegħi waqt li kont nitfa' xbik jum wara ieħor bla ma kont naf li ħajti kienet se tinbidel għal dejjem. Jien kont xmun, sajjid sempliċi minn Betsajda, raġel aħrax tal-baħar, bidejja mkabsin u ġildi mxorab bix-xemx li ma taħfer qatt. Il-għodwiet kienu jirrepetu ruhom ishom rit imqaddes. Ir-riħa tal-ħut mwaħla ma' ħwejġi, iċ-ċaqliq ħelu tad-dajsa, u t-toqol ta' xbik vojta li tant kienu jinkwetawni f'dak iż-żmien ibes. Il-għajxin kien ftit, imma żammejt id-dinjità li missieri, Ġona, kien għallimni minn meta kont żgħir. Kien f'waħda minn dawn l-għodwiet tas-soltu meta hija Indriġi jiġri lejn ix-xatt, bajnejh jixelu b'intensità li qatt ma kont rajt qabel. Kliemu, maġġel u mimli konvinzjoni, kien jitkellem fuq raġel differenti mill-oħrajn kollha. Ma'allem li kien iltaqa' miegħu permezz ta' Ġwanni l-Battista. Nistqar li ddubitajt. Is-snin tal-esperjenza kienu għalmuni niddubita minn wedid kbar u diskorsi għalja. Imma kien hemm xi ħaġa differenti fil-mod kif Indri kien qed jitkellem, ċertezza li kienet qed tidħol saħansitra fir-reżistenza naturali tiegħi. Meta fl-aħħar iltqajt miegħu, kien biżżejjed ħarsa waħda biex id-difiżi kollha tiegħi jiġġarfu. Għajnejh ħarqu ġo fija qishom setgħu jaqraw kull paġna tal-istorja ta' ħajti. Ma rax biss lil xmun is-sajjied, ra xi ħaġa li lanqas jien stess ma stajt nara. F'dak il-mument, qalbi xbiku ddajjes, id-dinja li kont naf bdiet tinbidel. L-ilmijiet tal-baħar, li qabel kienu biss il-post tax-xogħol tiegħi, saru xhieda sikta tal-bidu ta' bidla li qatt ma stajt nimmaġina. Is-sejħa kienet sempliċi, imma profonda. Imxi warajja, għalqu, u f'dawk il-kliem kien hemm il-qawwa kollha tas-sema. Ma kienux biss kliem, kienet stedina li ddoq f'kull fibra ta' ġismi. Ix-xbik li qabel kienu jidhru hekk tqal f'idejja issa deru insinifikanti quddiem il-kobor ta' dak il-mument. Dik il-ħarsa li tinfet għadha ħajja f'moħħi. Qalb is-sajjida u laqa tal-port, u waħħal għajnejh fija u qal kliem li kien se jbiddel mhux biss ismi, iżda l-iskop kollu ta' ħajti. Int xmun, qalu, iżda se tissejjaħ Pietru. Blata. Kif seta' bniedem instabbli bħali jitqabbel ma' xi ħaġa hekk soda u li ma tiċċaqlax? Il-pista dak l-isem il-ġdid waqa' fuq spallejja qisu mantel ta' responsabbiltà. Ma kienx biss bidla fl-identità, kienet dikjarazzjoni profetika dwar min kont sensir. Jien, li dejjem kont magħruf għal reazzjonijiet impulsivi u kliem maġġel, issa kont inġorri sem li kien jirrappreżenta s-sod u l-istabbiltà. In-nies ta' madwari ma femux it-tifsira profonda ta' dak il-mument. Għalihom kien biss raġel ieħor jirċievi isem ġdid. Imma ħassejt ġo fija li xi ħaġa straordinarja kienet qed tiġri. Kien qisu kull ittra ta' dak l-isem il-ġdid kienet qed tiġi mnaqxa mhux biss f'moħħi, imma f'ruħi stess. F'dak iż-żmien kont għadni ma fimx għal kollox jfisser tkun blata. Kont naħseb li kelli nkun b'saħħti bil-mertu tiegħi, sod bil-qawwa tiegħi. Ftit kont naf li l-qawwa vera ma kienx ġejja mill-kapaċità tiegħi, imma minn bidla ferm iktar profonda. Il-kuntrast bejn min kont u min kelli nsir kien iħawwadni. Kif seta' bniedem magħruf għall-impulsività tiegħu jissejjaħ blata? Kif seta' xi ħadd hekk suġġett għal bidliet fil-burdata jkun il-pedament ta' xi ħaġa hekk importanti? Dawn il-mistoqsijiet baqgħu jsegwuni waqt li kont qed nipprova nifhem it-tifsira ta' dak l-isem il-ġdid. In-nies li kienu jafuni minn meta kont żgħir baqgħu jsejħuli xmun. Għalihom kont għadni l-istess sajjied ta' dejjem, bin Ġona, magħruf għall-opinjonijiet sodi tiegħi u reazzjonijiet splussivi. Imma ġo fija xi ħaġa kienet qed tinbidel. Kull darba li kont nisma' l-isem il-ġdid tiegħi, Pietru, kien tfakkira ta' sejħa akbar li kien hemm fuq ħajti. Iż-żmien kellu jgħallimni li tkun blata ma jfissirx li tkun perfett jew li ma tiżbaljax. Bil-maqlub kien ifisser li tkun ittrasformat kontinwament, immuntat mill-isfidi u l-esperjenzi li kienet iridu jiġu. Dak l-isem il-ġdid kien aktar minn sempliċi bidla fl-identità, kien weda ta' dak li kont se nsir fidejn li mallem. Id-deċiżjoni li nħalli xbik ma kienx sempliċi kif jaħsbu ħafna. Kull oqda f'dawk ix-xbik kellha stejjer ta' ġenerazzjonijiet, kienu l-istess xbik li kien juża missieri, u probabbilment l-istess li kien sejjiret ibni. Imma dak il-għodu, waqt li kont qed nitwihom għall-aħħar darba, ħassejt il-pista għażla li kienet se tbiddel mhux biss id-destin tiegħi, iżda dak tal-familja kollha tiegħi. Id-dgħajsa li qabel kienet il-gburija tiegħi, issa kienet qed tistrieħ kwieta fuq ix-xatt. Niftakarna d-didi mal-injammi kull tagħha, inħoss kull marka li żmien kien ħalla. Kienet aktar minn mezz ta' għajxin, kienet parti minn min kont. Jew aħjar minn min kont sa dak il-mument. Ir-riħa karatteristika tal-baħar li qabel kienet tirrappreżenta l-ħajja ta' kuljum tiegħi, issa saret memorja tal-imoddi. Marti osservat fi skit waqt li kont qed niġbor il-ftit affarijiet li kont se nieħu miegħi.
Għajnejha kienu juru taħlita ta' tħassib u rassenjazzjoni. Kif stajt nispjegala li dik is-sejħa kienet akbar minna? Li dik il-vuċi li kienet qed issejjaħ li kienet qed titkellem b'awtorità li qatt ma kont doqt qabel. L-aħbar xterdet malajr f'Kafarnaum. Il-ġirien kienu jħarsu lejja b'taħlita ta' staġib u nuqqas ta' fejn. Għalihom kont qed nabbanduna ħajja stabbli għal avventura inċerta. Bin ġona tilef moħħu kienu jfessu. Imma xi ħaġa ġo fija kienet taf li kont biss qed nibda nsib ir-raġuni vera tal-eżistenza tiegħi. L-ewwel passi l-bogħod mill-port kienu l-aktar diffiċli. Kull pass kien qed ibegħdni minn dak kollu li kien familjari u żgur. Il-pis tal-flus li ħallejt għall-familja tiegħi der insinifikanti mqabbel mal-pis tad-deċiżjoni li kont ħadd. Imma ma' kull pass kont ukoll inħoss ċertezza tikber li kont fit-triq tajba. Il-ħajja ta' dixxiplu uriet ruħha differenti ħafna mill-ħajja ta' sajjied. Ma kienx hemm aktar ir-rutina prevedibbli tal-marja, il-kumdita li tkun taf eżatt x'kien se jġib l-għada. Minflok, kull sbieħ kien skoperta ġdida, kull mument opportunità ta' talim li kienet tibdel il-fema tiegħi tad-dinja. Bil-mod il-mod, skoprejt li fil-verità ma kontx ħallejt li nkun sajjied, kont biss biddilt it-tip ta' sajt li kont se nagħmel. Ix-xbiek fiżiċi ġew sostitwiti b'xbiek inviżibbli ta' mħabba u verità. U l-ħut? Issa kienu qlub tal-bnedmin li kellhom bżonn jintlaħqu b'messaġġ li kien se jbiddel ħajjithom, bħalma kien biddel tiegħi. Dik il-lejla għadha ħajja f'moħħi qisha llum. Il-baħar tal-Galilija, li s-soltu kien tant familjari għalija, kien inbidel f'xena ta' biża'. Il-mewġ kien qed jola qisu muntanji tal-ilma, u d-dgħajsa tagħna kienet qed tintrema l-lawn u lem qisha sempliċi warqa fir-riħ. F'nofs it-tempesta rajna xi ħaġa li sfdat kull loġika umana. Figura kienet qed timxi fuq l-ilmijiet imqalbin, risqa lejn id-dgħajsa tagħna b'serenità sopranaturali. Il-biża' tal-bidu tal-ok għal staġib akbar meta għarafna li kienu. Hemm kien li mallem tagħna jisfida l-liġijiet stess tan-natura. Kien dak il-ħin li l-kliem ħareġ minn ħalqi, kważi bla ma ħsibt, mulej, jekk intu ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Anke issa, wara tant snin, ma nafx nispjega mnejn ġiet dik il-kuraġġ, jew forsi kienet bluha. It-tweġiba tiegħu kienet sempliċi ejja. Kelma waħda li kienet se tqedni wiċċ imbuċċ mal-impossibbli. L-ewwel pass il barra mid-dgħajsa kien l-aktar wieħed surreali f'ħajti kollha. Bħala sajjied b'esperjenza kont nafsew in-natura qarrieqa ta' dawk l-ilmijiet. Imma f'dak il-mument, taħt il-kmand tiegħu, l-impossibbli sar realtà. Riġlejja missew il-wiċċ tal-ilma u baqa' sod qisu blata solida. Għal ftit mumenti glorjużi tassew mxejt fuq l-ilma. Ir-riħ kien qed jagħti ma' wiċċi, il-mewġ kien qed jiċċaqlaq taħt riġlejja, imma kont hemm qed nagħmel l-impossibbli. Kien meta dawwart ħarsti minnu u bdejt nosserva l-vjolenza tat-tempesta madwari li kollox inbidel. Il-biża' daħal f'qalbi bħal il-masilġ. Id-dubji jibdew jiżnu aktar mill-fidi tiegħi u ħassejt riġlejja jibdew jaħru. Il-paniku ħatafni u għajjat, mulej, salvani. L-ilma kien diġà laħaqon meta idu l-qawwija laħqitni tiġbidni lura fis-sigurtà. Dik l-esperjenza għalmitni aktar dwar il-fidi mis-snin kollha ta' qabel f'ħajti. Ma kienx dwar il-kapaċità tiegħi li nimxi fuq l-ilma, kienet dwar li nżomm għajnejja fissi fuqu, is-sors tal-qawwa u s-sigurtà kollha. Anke llum, meta niffaċċja tempesti differenti f'ħajti, niftakar f'dik il-lejla u fit-talima l-aktar importanti li tallimt, il-fidi mhix fin-nuqqas tal-biża', imma fiċ-ċertezza li jdu dejjem se tkun miftuħa biex issalvana. Il-muntanja ta' trasfigurazzjoni kienet tintrefa' qudiemna bħal ġgant siket. Jien, flimkien ma' Ġagbu u Ġwanni, imxejna wara li mallem sal-quċċata, bla ma konna nafu li konna se nkunu xhieda ta' ġrajja li kienet se tmur lil mill-fema tal-bniedem. L-arja rqiqa tal-muntanja kienet tagħmel in-nifs tagħna itqal, imma xi ħaġa ħafna akbar mill-lejja fiżika kienet waslet biex taħtafna. F'daqqa waħda, trasformazzjoni straordinarja seħħet quddiem għajnejna mortali. Id-dera tal-imgħallem inbidlet għal kollox, wiċċu beda jiddi bħax-xemx, u ħwejġu saru bojot bħad-dawl l-aktar pur li qatt kontemplajt. Kien qisu velu tneħħa u permettilna nilmħu n-natura glorjuża vera tiegħu. Imma l-ispettaklu ma waqafx hemm. Ħdejh faċċaw żewġ figuri li jarafna mill-ewwel, Mos u Elija, il-pilastri kbar tal-fidi tagħna, jitkellmu miegħu. Kif seta' sajjied sempliċi jkun qed jara manifestazzjoni bħal din? Riġlejja kienu qed jitriedu u qalbi kienet ħabbat tant qawwi li der li ridet toħroġ minn sidri. Fl-impulsività tipika tiegħi, issuġġerejt li nibnu tliet tinet, waħda għall-imgħallem, waħda għal Mos u oħra għal Elija. Issa ninduna kemm dik il-proposta kienet turi n-nuqqas ta' fehma tiegħi tal-kobor ta' dak il-mument. Kont qed nipprova nqiegħed xi ħaġa sopranaturali fil-limiti umani, isni stajt inżomm glorja bħal dik farejjex sempliċi tal-art.
Sħaba tiddiaqtitna u vuċi maestuża proklamat klim li kellu jibqa' mnaqqax f'ruħi għal dejjem, dan u ibni l-maħbub li bih jiena nitaxxaq isimgħu lilu. Il-biża' waqqana b'wiċċna fl-art, qatt ma konna esperjenzajna xi ħaġa hekk intensa u qawwija. Meta fl-aħħar azzardajna nqajmu għajnejna, rajna biss li l-imgħallem bid-dera tas-soltu tiegħu, imma l-impatt ta' dik id-dera kellu jibqa' magħna għal dejjem. Ordnalna biex ma ngħidu lil ħadd dak li konna rajna sakemm li ben tal-bniedem iqum mill-imwiet, kmand li dak iż-żmien ma finnix għal kollox. Inżilna mill-muntanja fi skit, kull wieħed mitluf fil-ħsibijiet tiegħu. Dik l-esperjenza kienet bidlet xi ħaġa fundamentali fina. Ma konniex l-istess irġiel li kienu telgħu l-muntanja. Konna kontemplajna l-glorja tiegħu u dik id-dera bidlitna b'mod li l-kliem ma jistax jesprimi sew. L-aktar lejl mudlam ta' ħajti beda bweda arroganti. Anke jekk kulħadd jitfixkel minnek, jien qatt ma nitfixkel, iddikjarajt b'konvinzjoni sħiħa. Anke meta u wissini li kont se niċdu 3 darbit qabel ma jidden is-serduk, għajt bl-attitudni preżuntuża tiegħi. Kif stajt jien li kont nqis li nnifsi bħala l-aktar dixxiplu leali nagħmel xi ħaġa hekk impensabbli. Is-sigħat li segwew l-arrest tiegħu fil-Ġetsemani kienu turbulenza ta' biża' u konfużjoni. Jien li kont wet li mmut għalih, issa kont qed ninħeba fid-dellijiet tal-bitħa tal-qassis il-kbir, nipprova ma ninnotax. Il-ksieħ tal-lejl kien jidħol fadmi, imma kien il-ksieħ tal-biża' li verament kien qed jiklini. L-ewwel ċaħda ġiet meta għaddejja għarfitni. Intu kol kont ma' Ġess il-Galilew, istqarret. Bla tlaqliq, weġibt fermezza, ma nafx intajt. Il-kliem ħareġ minn ħalqi bħal velenu, u xorta, f'dak il-mument, der l-uniku protezzjoni tiegħi. It-tieni darba kienet saħansitra aktar tal-mistħija. Għaddejja oħra uritni lil dawk li kienu hemm, dan ukoll kien ma' Ġess Nazzarenu. It-tweġiba tiegħi kienet aktar enfatika, akkumpanjata b'ġurament, ma nafux lil dan ir-raġel. Id-disperazzjoni fleħni kienet qed tikber ma' kull ċaħda, qisu seta' jħassar il-verità li kienet qed taħraq f'qalbi. It-tielet u l-aħħar ċaħda kienet l-aktar waħda vjolenti. Grupp resaq lejja jgħid li l-aċċent tiegħi kien juri li jien Galilew. Bil-paniku bdejt nidaj u naħlef, ngħid, ma nafux lil dan ir-raġel. Dak il-ħin stess, is-serduk id-den, iwettaq il-profezija li kont warabt tant suppervja. Kien hemm li hu, f'nofs it-tbatija tiegħu stess, daru ħares lejja. Dik il-ħarsa nifdet ruħi bħal sejf. Ma kienx hemm kundanna f'għajnejh, kien hemm biss imħabba li għamlet it-tradiment tiegħi saħansitra aktar insapportabbli. F'dak il-mument, il-piż kollu tal-ġubni u l-infedelta tiegħi waqa' fuqi. Ħriġ niġri minn hemm, marraq fid-dmuħ mor tal-indiema. Il-biki li kien ħireġ minn ġewwa fija ma kienx biss għax tħadd li nafu, kien għax skoprejt il-verità dwar innifsi. Ma kontx il-blata li ħsibt li kont. Ma kontx id-dixxiplu kuraġġuż u fidil li kont immaġinajt. Kont biss raġel dgħajjef iffaċċjat mad-dawfija tiegħi stess. Il-għodu fix-xatt tal-baħar tal-Galilija wasal mobbi bit-tifsir. Wara l-qawmin tiegħu, kont erġajt mort nistat, forsi nfittex kien fil-familjari wara dak kollu li kien ġara. Il-piż taċ-ċaħda tiegħi kien għadu jitqal fuq spallejja meta rajtu fix-xatt, iħejji l-kolazzjon għalina, qisu dawk il-jiem terribbli qatt ma kienu eżistew. Wara l-ikel, u sejjaħ li għall-mument li kien se jbiddel ħajti għal kollox. X'mun bin Ġona tħobbni aktar minn dawn? Il-mistoqsija daħlet fil-fond ta' qalbi. Ma kienx hemm aktar spazju għal preżunzjoni l-antika. Bumilta li kont għadni kemm skoprejt, weġibt, Iva, mulej, int taf li nħobbok. It-tweġiba tiegħu kienet ċara, ira l-ħrif tiegħi. It-tieni darba l-mistoqsija ġiet bħal sonda tidħol aktar fil-fond fluħi. Għal darb'oħra kkonfermat imħabti u għal darb'oħra rċevejt l-inkarigu li nieħu ħsieb in-naċċ tiegħu. Kull mistoqsija kienet bħal balsmu li jfejjaq fuq il-ġrieħi tat-tliet ċaħdiet tiegħi, imma wkoll responsabbilta li kienet fdata lili. It-tielet mistoqsija ġabet twejjaq kbar f'qalbi. Mhux għax kelli xi dubju dwar l-imħabba tiegħi lejh, iżda għax fimt il-fond tal-proċess ta' fejqan li kien qed iseħħ. Kull mistoqsija kienet taqbel ma' ċaħda ta' qabel, kull tweġiba kienet opportunità biex nerġa' nikkonferma l-lealtà tiegħi, mhux bi kliem firaħ, iżda b'impenn biex naqdi. Kien f'dak il-waqt li fimt li l-imħabba li kien qed ifittex ma kienx sempliċiment sentiment superfiċjali jew dikjarazzjoni kbira. Kienet imħabba li urit ruħha fis-servizz, fil-kura ta' dawk li hu tant ħabb. Il-fejqan tiegħi ma kienx biss maħfra, kien inkarigu għal missjoni akbar. Is-sejħa biex nira n-naċ tiegħu ma kienx biċċa xogħol ħafifa. Kienet tfisser li kelli nieħu r-responsabbilta li nieħu ħsieb, nipproteġi ummantni spiritwalment lil dawk li kellhom jemmnu. Kienet fiduċja mġedda, mhux ibbażata fuq il-qawwa jew il-wedid tiegħi, iżda fuq il-grazzja fejjida tiegħu.
Dak il-għodu max-xatt tal-baħar fejn kollox kien beda, irċevejt aktar minn maħfra, irċevejt opportunità ġdida biex naqdi, issa b'qalb miksura u mfejqa. It-trasformazzjoni minn sajjid tal-ħut għal sajjid tal-bnedmin kienet kompluta, mhux aktar ibbażata fuq il-fiduċja tiegħi nnifsi, iżda fuq il-fiduċja tiegħu fija. Jum għajt il-50 beda bħal kull jum ieħor f'Ġerusalemm, iżda kellu jsir l-aktar mument straordinarju fl-istorja tal-Knisja li kienet għadha titwieled. Konna l-koll miġbura fl-istess post, skont l-istruzzjonijiet tiegħu, nistennew il-weda tal-missier. L-arja kienet ħossa mobbija bl-istennija, għalkemm ħadd minna ma kien jaf eżatt x'kien ser jiġri. F'daqqa waħda, ħoss qawwi, qisu riħ qawwi, mela d-dar kollha. Ma kienx riħ normali, kien manifestazzjoni sopranaturali li ġielet jitriedu mhux biss il-ħitan ta' madwarna, iżda wkoll qlubna stess. Ilsna qishom tan-nar niżlu fuq kull wieħed minna, u qawwa li ma tistax tispjegaha ħadet kontroll ta' ġismi kollu. F'dak il-mument ħassejt bidla profonda. Il-biża li qabel kien ġalni niċħat lilli mgħallem 3 darbiet jinbidel f'kuraġġ sopranaturali. Il-kliem beda joħroġ bilsna li qatt ma kont tallimt u ċertezza li ma titħarrikx mliet ruħi. Kien it-twettiq tal-weda li kien għamlilna. It-toroq ta' Ġerusalemm kienu mimlija pellegrini minn kull nazzjon għall-festa. Meta ħriġna fit-toroq, folla nġabret, mistaġba tisma' l-kobor ta' Alla jixxandar bil-sinhom stess. Xi wħud bdew jiddieħku, jissuġġerixxu li konna fis-sakra, imma jien kont naf li kien wasal il-ħin biex inqum nxandar il-verità. B'awtorità li ma kienx ġejja minni, waqaft quddiem dik il-folla. Il-kliem kien ħireġ b'ċarezza u qawwa li qatt ma kont esperjentajt qabel. Ma kontx għadni s-sajjiet impettus u beżan, kont il-vuċi tas-sema, inxandar l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni b'konvinzjoni li ma titħarrikx. Ir-riżultat kien il-fuq minn kull aspettattiva umana. 3000 ruħi konvertew dakinhar u markaw il-bidu ta' moviment li kellu jibdel id-dinja. Kull mamudija kienet qisha xibka ġdida mitfuqa, iżda din id-darba mhux għall-ħut, iżda għall-erwieħ li sabu ħajja ġdida fi Kristu. Il-folla li qabel kienet imħawda issa kienet arkobtejja f'indima sinċira. Rajt irġiel u nisa jibku, jistqarru dnubithom u jesperjenzaw l-istess trasformazzjoni li kont għaddejt minna jien. Il-qawwa li niżlet fuqna dakinhar ma kienitx għall-glorja tagħna, iżda biex nixtu għal dak li kien ta' ħajtu għal kulħadd. Is-snin li ġew wara l-ewwel għajt il-50 kienu mimlija b'dedikazzjoni qawwija għal missjoni li kienet fdata f'idejja. Kull filgħodu meta kont nqum, kont niftakar fis-sejħa tal-bidu max-xatt tal-Baħar tal-Galilija. It-trasformazzjoni minn sajjid tal-ħut għal sajjid tal-bnedmin kienet titlesta kuljum, f'kull sfida ġdida li kont niffaċċja. Il-persekuzzjonijiet ġew qawwija u blaħnina. Ġejt imsawwat, arrestat, meddet. Iżda dak li darba kien triet quddiem għaddejja issa kien qed jiffaċċja l-qawwijin tas-Sanedrin b'kuraġġ li ma kienx ġej minnu nnifsu. Kull daqqa ta' frosta fuq dari kienet midalja ta' unur, kull priġunerija opportunità biex nuri li xejn ma seta' jifridni mill-imħabba li kont doqt. Il-vjaġġi missjonarji ħaduni fit triqat li qatt ma kont ħlomt li kelli ngħaddi minnhom. Minn Ġerusalemm sa Antiokkja, minn Ġafa sa Ċesarija, rajt il-qawwa li tbiddel tal-Evanġelju tilħaq mhux biss il-Lut, iżda wkoll il-pagani. Il-viżjoni tal-li żar nieżel mis-sema kienet bidlet il-fema tiegħi, l-imħabba ta' Kristu ma kienx taraf konfini kulturali jew soċjali. L-età avvanzata ma naqsitx il-ħeġġa tiegħi għall-kawża. Għal-kuntrarju, kull biex ġdid kien opportunità biex naqdi lil dak li kien biddel ħajti b'mod hekk profond. Littri li ktibt lil knejjes ippersegwitati kienu jġorru mhux biss direzzjoni, iżda xhieda ħajja ta' xi ħadd li kien esperjenza l-qawwa li tbiddel tal-grazzja. Ruma kienet tolli quddiem għajnejja bħala l-aħħar sfida kbira. Il-belt taċ-Ċesri, iċ-ċentru tal-qawwa dinjija, kellha tkun il-park finali tax-xhieda tiegħi. Ma kontx għadni ninkwita dwar il-mewt, kont tallimt li l-ħajja kienet Kristu u l-mewt kienet gwadan. Meta kkundannawni għas-salib, tlabthom ħaġa waħda biss, li nsallab rasi l-isfel għax ma kontx inqis li nnifsi den li mmut bl-istess mod bħalli mal-lem tiegħi. Il-mument finali kien risaq u paċi li ma tistax tispjegaha ħadet kontroll ta' ġismi. Meta ħarist lura, ma rajtx aktar in-nuqqasijiet tas-sajjiet impettus, iżda triq ta' trasformazzjoni li l-qawwa ta' Kristu kienet ħadmet f'ħajti. Kull sfida, kull waqa', kull rebħa kienet parti minn pjan akbar. Fl-aħħar mumenti tiegħi, waqt li x-xemx kienet nieżla fuq il-belt eterna, sibi mar lura għal dak l-ewwel filgħodu fil-Galilija. Issa rajt b'ċarezza li ħajti kollha kienet ħejjiet għal dan il-mument. Id-dgħajsa żgħira tas-sajt kienet saret xibka kbira li laqtet eluf. Is-sajjied beżan kien sar xhieda bla biża' tal-qawwa li tbiddel ta' Kristu. Qed naqsam l-istorja tiegħi miegħek, mhux biss bħala xhieda ta' bidla, iżda bħala stedina biex iddoq l-istess qawwa li bidlet ħajti.
ما يمبورتاش كامل دربة شحت، دوبتايت يا وريت، إيديتا جاز دايم تكون مفتوحة بيش تعينك، كيف عمل معي في ديك الليلة تمبستوزة فوق البحر الغالية. صلى علي مستانا.